Ħanaqra porzjoni ieħor mill-Pridka fuq il-Muntanja, Mattew 5, vers 21 u 22. Ġesu jgħidilna smajtu x'ingħad lill-antiki, toqtolx. U kull min joqtol ikun ħaqqu l-ġudizzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jirrabja ma' ħuh ikun ħaqqu l-ġudizzju. U kull min jgħid il-ħuh raka ikun suġġett tas-Sanedrin. U kull min jgħid jaqiblaħ se jkun ħati biżżejjed biex imur fl-infern tan-nar. Amen. Missiet asmawiet. Nitolbuk illum biex ta' bilħaq tatina widnejn li jisimgħu u qalb miftuħa riċettiva għal kelma ta' dak li aħna narfuh bħala dak li għandu il-kliem tal-ħajja eterna. Tħalli nixmu lej li nisimgħu bl-ġerezza jew bass spiritwali. Ma ktarx narfu il-qada tagħna quddiemek, int is-Sultan Etern, int il-monarka li taħkem u tikgverna fuq kollox għax kollox huwa tiegħek, inti tippossidi kollox, tippossidi wkoll lilna. Li inti għamiltna mit-trab tal-art, imma meravigljożament ukoll għamiltna biex narfuk, biex nixxierku miegħek. U nitolbuk għalhekk mulej biex ta' kuljum naraw li ta' bilħaq qegħdin mexxin fid-dawl bħalma int fid-dawl. Ħalli bekk ikollna l-assigurazzjoni ħelwa illi ta' bilħaq id-demm ta' ibnek Ġesu inaddafna minn kull inikwità. Ejna mulej sabiex nsiru dix-xibli aħjar tiegħek. Amen. L-ewwel hemm ċans li fostna dal-għodu għalkemm ftit fil-għadd jista' jkun li hawn xi qattil. U rridu naħduha bis-serjetà u rridu messna nkunu allarmati għaliex tal-qed ngħid mhix l-opinjoni tiegħi. Għadkom kif smajtu l-qari fejn Ġesu qiegħed hawnhekk jesponi qed jikxef il-gravità tad-dnub tagħna. Aħna mill-natura tagħna għandna ħabta illi id-dnub inċekknuh u kemm jista' jkun anke ma nsemmuhx. Frattant Ġesu jaf illi l-ħaġa li ta' bilħaq tifridna u tibedna minn Alla u teqret ir-relazzjoni tagħna mal-Alla u mal-bnedmin hija proprjament id-dnub. Ġesu kien rivoluzzjonarju fil-talim tiegħu, infatti fl-aħħar tal-Pridka Mattew jikkommenta lin-nies immeraviljaw bit-talim tiegħu, staġbu, baqgħu skantati għax kien jgħallimhom bħala wieħed li għandu awtorità. Kull darba hawnhekk ħanisimgħu jgħid imma jien ngħidilkom. Insew l-opinjonijiet, insew il-fema jew l-opinjoni pubblika li forsi drajtu bija u trabbejtu bija. Hawnhekk Ġesu qed jippreżenta lil nnifsu bħala mhux biss dak li tagħna l-liġi, il-liġi divina tiegħu, imma li wkoll għandu l-jett li jispjegalna x'inhi eżattament dik il-liġi. Il-liġi li tippenetra fil-fond mhux bħalma għamluha l-Fariżej u l-Iskribi, illi dak li jidher minn barra. Tajjeb għalhekk ftit qabel għalilna li jekk il-tjieba jew jekk l-għajxien ġustakom ma jkunx aħjar minn tal-Iskribi u tal-Fariżej, b'xejn ma titlu fis-Saltan Asmawiet. Ġesu hawnhekk iridna nirrealizzaw li l-liġi tagħlla tippenetra fil-fond ta' qalbna. Fil-qalb, fil-moħħ, mhux biss fl-azzjoni esterna, l-azzjoni li tidher, imma wkoll xemm fil-qalb. U allura ħajġibilna l-eżempju d-darba tal-qtil, imbagħad tal-adulterju, l-adulterju mhux biss fl-att imma anke fix-xewqa, il-ġurament, id-diskors tagħna kif għandu jkun, mhux bla doċċ, il-vendetta, xemm fil-qalb, xemm qed ibejjed fil-qalb, u wkoll x'tip ta' mħabba Alla jippretendi minnha. Dana kif għadtilkom jagħmlu bl-awtorità divina tiegħu, imma jien ngħidilkom. Mela, ma nistgħux lil Ġesu nisimgħuh meta diskorsu huwa ħelu, huwa faċli, dejjem huwa sfidanti. Għad-disċipli ta' Ġesu
illi huma determinati bħall-Apostlu Pietru meta Ġesu qal intom ma tridux tmorru kollox veru. Pietru qabeż u qal mulej għand min immorru. Int għandek il-kliem ta' ħadd dejjem. Ġifieri avolja quddiem il-tagħlim ta' Ġesu ma ħossunix komfortabbli, ma ħossunix komdi. Xorta waħda nafu illi qiegħed jagħtina ir-realtà kif inhi. Ir-realtà dwar l-qaddis u r-realtà dwarna bħala ħlejjaq tiegħu illi fallejna illi ma onorajniex il-Alla kif suppost. L-etika ta' Ġesu meta ngħidu etika ġifieri kif se nġibu ruħna. Kif se nġibu ruħna kullum kien f'kull post kif ħanejxu ħajjitna. L-etika ta' Ġesu hija radikali. Ġesu jaqbad il-mannar biex ngħidu hekk u jpoġġi l-mannara ma' is-siġra. Jgħidilna illi il-problema mhix xi ħaġa fil-wiċċ, mhix xi ħaġa li tidher. Imma hija fil-qiegħ ta' qalbna. Mhux l-idejn illi jagħmlu l-omiċidju illi joqtlu, mhux l-għajnejn illi jikkawżaw il-leblieba mid-dinbam mal-qalb. Kollox ġej mill-qalb. U allura il-membri tagħna li jidhru l-għajnejn u id-dnejn, id-dejn saqajn, tajjeb dawk nużaw bħala strumenti biex nesprimu xemm fil-qalb. Tajjeb qal Massimu ta' Kostantinopli ħafna sekli ilu meta jgħid li fl-emejjel kollha tagħna Alla jħares lejn l-intenzjoni. Għal kull ħaġa li nagħmlu hemm ħsieb warajha. Hemm intenzjoni, hemm skop għalfejn qed tagħmilha. U tajjeb li aħna nitgħallmu insaqsu meta jiena nagħti karità, meta jiena anke nevanġelizza, meta jiena nagħmel dil ħaġa jew l-oħra, għalfejn qed nagħmilha. Biex nitla sabiħ, biex naqra l-prożett tan-nies, biex nitkabbar biha nnifsi, għalfejn qed tagħmilha. Fl-emejl kollha tagħna jgħidilna Massimu, Alla jħares lejn l-intenzjoni nagħmluhomx għalih jew inkella għal xi skop ieħor. Jekk nagħmlu għal kwalunkwe skop ieħor bħala l-iskop primarju, allura dawk l-emejl tagħna mhumiex aċċettabbli. Il-qalb hija fejn jagħmru l-intenzjonijiet u l-motivi tagħna. Il-motivi x'għanqalna biex naġixxu, x'għanqalna biex inkun attiv, biex nagħmel il-ħaġa jew l-oħra. Il-qalb, skont l-Iskrittura, hija essenzjali. Meta Salamun talab fit-dedika tat-tempju, lill-Alla jgħidlu imbagħad isma' int mis-sema l-amara tiegħek u waħfer u aġixxi u rott lil kull wieħed skont il-modijiet kollha tiegħu li taf il-qalbu għax int biss taf il-qlub ta' wlied il-bnedmin. L-ewwel qed jgħidilna Salamun illi il-talb tagħna għandu jkun indirizzat biss lill-Alla għax Alla biss jaf il-qalb. Meta jien nitlob mingħajr ma nuża kliem, nitlob f'qalbi, Alla biss kapaċi jisma' dik it-talba. Salamun qed jgħidilna ċaru tont li t-talb għandu jkun biss l-Alla. Mhux il-Marija, mhux il-Qaddisin, mhux l-Anġel Kustodju, lill-Alla waħdu għax Alla biss jaf il-qalb. U dik hija l-ħaġa illi aħna rridu nżommu quddiem għajnejna bħala dixxipli ta' Ġesu. David jgħid l-istess ħaġa lil Salamun fuq is-sodda tal-mewt tiegħu, jaf li Salamun se jkun sultan warajh, inkwantu inti bni Salamun kun naf l-Alla ta' missierek u servih b'qalb sħiħa u b'moħħ rid. Ħafna drabi nservu l-Alla b'qalb diviża. Ġesu ħajtratta din il-kwistjoni u komet jgħidilna ma tistax servi l-Alla u lill-Mammona. Għax jew tħobb lil sit wieħed u tobgħod il-liegħu ma tistax isservi żewġ sidien f'daqqa. Allura servih b'qalb rid u b'moħħ sħiħa għax Jaħwe ifittex il-qlub kollha u jifhem kull intenzjoni tal-ħsibijiet. Jaħwe ifittex il-qlub, jiġifieri jevalwhom, jinvestigahom, jassessjahom, jaf x'aħna. Jaf x'aħna fil-kwalità tagħna, mhux kif naraw il-xulxin. Jew l-opinjoni ta' ħadd ieħor dwarna jew tagħna dwarhom. Is-Sultan Asa meta darba sejjaħ lil Ħanani il-profeta, dal-profeta qallu għajnejn Jaħwe jitħarku lawn u lin matul l-art kollha sabiex iwieżen bil-qawwa dawk li qalbhom kompletament tiegħu.
U dan huwa l-bniedem li ta' bilħaq jogħġob lill-Alla. Il-qalbu hija mogħtija lill-Alla. Mogħtija lill-Alla, liberament. Proverbi 16 jgħidilna li traqat kollha tal-bniedem huma notfa f'għajnejh stess. Iżda s-sit jiżen il-motivi. Qed taraw il-problema tagħna? Ħafna drabi, b'mod ġenerali, dak li nagħmel jiena huwa nadif f'għajnejha stess. Huwa aċċettabbli f'għajnejha stess. U jien dejjem nagħti l-aħjar evalwazzjoni dwar in-nifsi. Frattant huwa s-sit illi jiżen il-motivi. Is-sit jiżen jaf għalfejn il-ħaġa qiegħed nagħmilha. Mela, il-valur tal-emil tagħna tajjeb fi kwalunkwe sitwazzjoni huwa determinat mill-qagħda tal-qalb. Il-qagħda tal-qalb tagħna hija essenzjali. Ġeremija 17 jgħidilna jien Jaħwe infittex il-qalb, jien nittestja l-moħħ sabiex nagħti lil kull bniedem skont modijiet u skont ir-riżultat ta' emilu. Kristjan tal-affari tiegħu allura jaf illi nistgħu nitqu b'xulxin u nagħtu ħajdu hekk faċċja superfiċjali u wieħed ma jindunax. Frattant Alla jaf. Pawlu jgħidha ċaru tont Alla ma jitqux bih. Ma nistgħux ngħaddu żmien b'Alla. Għax Alla jafna bħal ktieb miftuħ. Il-bnedmin huma aktar kontabbli għal motivi tagħhom jgħidilna Archibald Alexander milli għal kwalunkwe ħaġa oħra. U primarjament il-moralità tikkonsisti fil-motivi, ċoħe fl-affezzjonijiet. Il-ħaġa ta' qalbek. Il-ħaġa qed tagħmel għax verament tħobb il-Alla, għax verament inti attirat lejh u tixtieq u tixxenna għalih. Faċilment naqgħu fil-mod tal-ipokrizija. Kif infatti ġralhom disgrazzjatament il-Fariżej illi n-nies kienu jżommuhom bħala il-krema tas-soċjetà, bħala l-aktar nies reliġjużi u spiritwali. Frattant Ġesu kixifhom. Għalhom intom tidru sbieħ l-bnedmin bħal loqbra mbajda. Imma ġewwa mimlijin Adam u kull tip ta' impurità. Tagħmel azzjoni, però għalfejn qed tagħmilha. Antikom eżempju forsi banali. Raġel sinjurun għaddej fit-triq u jara tal-lab, tajjeb u tal-laba jqażżuh u ma jridhomx iżjed quddiem għajnejh u forsi biex forsi jesprimi l-disgust tiegħu jaqbad 100 euro mill-but u għaddabal wiċċu. Fl-istess sitwazzjoni raġel f'qajjar għaddej qed jikol sandwich, tajjeb, u xinjara l-dat tal-lab ukoll bil-ġuħ jattih nofs is-sandwich tiegħu. Għax jixtieq li jaqlaw minn dik il-qagħda miżerabbli tiegħu. Min ta' bil-ħaq lil dak ir-raġel, lil dak it-tallab? Min ta' ħafna jew min ta' mill-qalb. Dik l-kwistjoni kollha. U Ġesu ma jridniex ninsew illi wara l-azzjonijiet tagħna tajjeb hemm l-għajn tagħhom, il-fonti tagħhom li għall-qalb tagħna, il-qagħda tagħna realment quddiem Alla. Henry Smith 400 sena ilu jgħid jekk u meta l-infidili iħobbu lill-Alla u jagħmilha in inverted commas, jekk u meta l-infidili iħobbu lill-Alla ġifieri bħal kieku jidher li qegħdin iħobbu lill-Alla jagħmlu hekk biss għall benefiċċju tagħhom. U vera, l-Iskrittura hekk tirraġuna. Illi l-bniedem mitluf mhuwiex kapaċi jagħmel emejjel verament tajba għax mhux verament iħobb l-Alla prova ta' dan ma jemminx fil-Messija illi hu bagħat fosta. U allura jistgħu jidhru li qegħdin iħobbu lill-Alla, però dana jkun qed jagħmlu biss għall benefiċċju tagħhom. L-għaref wistin ta' Ippona infatti jgħid ukoll il-ħżiena jobdu għax jibżgħu u t-tajbin jobdu għax iħobbu. Il-ħżiena meta tarhom qegħdin jobdu l-liġi esternament jagħmlu għax jibżgħu. Għax jibżgħu. Jibżgħu li hemm xi konsegwenzi frattant it-tajbin jobdu lill-Alla għax iħobbuh. Għax iħobbuh.
Mhux ta' bxejn illi l-ikbar u l-ogħla kmandament huwa ħobb il-mulaj tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha. Mek imbagħad għandek ħanejdu hekk tibda x-xmara illi tesprimi ruħha fl-atti fl-emejjel kollha tagħna. Kull għamla ta' ħażen allura toħroġ finalment mill-qalb. Dik hija l-problema tagħna. Minn ġewwa il-ħwejjeġ li jipproċidu mill-ħalq joħorġu mill-qalb jgħidilna Ġesu. U dawk iħamġuh il-bniedem. X'joħroġ mill-qalb? Jgħidilna mill-qalb joħorġu l-ħsibiet ħżiena, l-qtil, l-adulterju, iż-żena, is-serq, it-testimonjanzi folozz u l-kalunji. Kwalunkwe dnub joħroġ mill-qalb. Issa hekk Ġesu ħajaqbad dnub partikolari wieħed bħala eżempju. Id-dnub tal-qtil. Il-Bibja, il-Dekalogu, l-10 kmandamenti, wieħed mill-kmandamenti jgħidilna la toqtolx, jew aħjar la tikkommettix omiċidju. Man ebda dritt illi aħna nieħdu l-ħajja ta' ħaddieħor. Għaliex? Għax il-ħajja hija qotja talla Alla jagħtiha meta jritu u jaħodha wkoll meta jritu. U aħna ma nebda jett illi nweġġaw, infiru, jew nagħmlu xi ħsara u wisqar illi noqtlu lil ħaddieħor. Ġesu jgħid smajtu illi ingħad la toqtolx. Imma jien ngħidilkom għax il-Fariżej ġabuh la toqtolx jiġifieri taqbadx qaws u vleġġa u tispara f'sidher xi ħadd. Jew taqbad sikkina u tdaħħalha f'żaq xi ħadd għax kif toqtlu. Jekk m'għamilx hekk, tajjeb ma qtilx. Jien iftakarni meta kont għadni anke żagħżugħ, tajjeb, meta konna mmorru inqerru għand il-qassis, prattikament kienet dejjem l-istess ħaġa, ma bdejtx il-missieru l-ommi jiena. Qed tifhem il-bqija, żgur ma qtilx. Qed tifhem. Il-liġi meta tħares lejha b'dak il-mod superfiċjali. Ma tixlikx. Ġesu hawnhekk qiegħed jaqbad każ wieħed. Tajjeb, la toqtolx u jurina illi faċilment tkun qtilt. Forsi wkoll minnha ma tirrealizza. Ġesu jrid illi l-liġi ninterpretawha tajjeb. Għex fi żmien meta l-liġi kienet mawġa, kienet tikkalpestata, kien hemm ħafna interpretazzjonijiet folozz dwarha, tajjeb, illi kollox kien jgħaddi prattikament, kollox kien jgħaddi. Ħlief, ovvjament dawk id-delitti ħorox illi ma tistax tagħlaq għajnejk għalihom. Allura Kristu hawnhekk jiskandalja il-fond tal-liġi, jurina kemm il-liġi hija fonda. Tinżel sa fil-qalb tal-bniedem. Turi l-domandi vera tagħha imorru wisq lilin mit-tifsira ovvja tal-kliem. La toqtolx, tajjeb, hija li inti tneħħi l-ħajja ta' xi ħadd. Imma l-liġi hija wisq aktar minn hekk. U Ġesu jieħu dan il-kompitu biex ifissrilna illi Alla ma jarax biss l-emejjel tagħna, imma jara wkoll x'hemm wara l-emejjel, wara l-kwinti, il-motivi tagħna. Imma jien ngħidilkom, jgħidilna Ġesu. Imma jien ngħidilkom Ġesu hawnhekk qiegħed jagħmel kuntrast bejn l-interpretazzjoni korretta tiegħu hekk tfisser il-liġi kif qed ngħidilkom jien. U fl-istess ħin qiegħed jikxef qed jesponi l-interpretazzjoni superfiċjali inadekwata u fjakka tal-Fariżej. Il-liġi tgħidilna il-mulej Ġesu u jfissrilna wkoll il-mulej Ġesu. La toqtolx. Ġesu jgħid aktar milli taqtol b'sikkina jew pistola, tista' toqtol ukoll bil-sienek. Tista' toqtol bil-sienek bil-fatt li inti tesprimi ċerta għadab, ċerta rabja, tajjeb, għal dak li jkun. Xi ħaġa li anke fit-Testament il-Qadim, pereżempju Proverbi 29, vers 29 jgħidilna raġel inkorrelata qajjem il-ġlied u l-bniedem b'tempra sħuna joktor, jiġifieri jiżdied fit-trasgressjoni, fid-dnubiet tiegħu. Anke ġalbu li m'għandix dubju semgħu lil Ġesu jippriedka din il-priedka, aktar tard meta kiteb l-epistola tiegħu jgħid li kull bniedem għandu jkun pront biex jisma'. Dewwiem biex jitkellem u dewwiem biex jirrabja. Għax ir-rabja tal-bniedem ma tiksibx il-ġustizzja tal-Alla. Meta inti tirrabja ma tkunx f'pożizzjoni biex taħdem
ir-rieda talla biex tagħmel ir-rieda talla f'ħajtek. Ir-rabja jkun faċilment qed jesprimi xewqa għad-distruzzjoni ta' ħaddieħor. Forsi mingħajr ma jammettija din, forsi mingħajr ma jirrealizza, imma ir-rabja hija tip ta' qatil. Dak huwa l-punt kollu. Ir-rabja hija tip ta' qatil. Ma xed nitkellmu dwar ir-rabja ġusta. Illi Ġesu nnifsu esprima meta ra t-tempju kif qed jiġi kalpestat. U l-qima talla kienet qed tiġi imħamġa fit-tempju. Il-tempju sar post tan-negozju, post ta' ser ukoll. Meta dawk illi kienu fil-poter, tajjeb kienu jġelu l-foqra, jixtru l-bejjem jew il-ħamim minn għandhom għas sakrifiċċju u kienu jibijawlhom bi prezz eżorbitanti. Biex minn għal-jom ikomplu l-qima talla. Ġesu hemmhekk ir-rabja għamel frostin u keċċa kulħadd il-barra. Għaleb l-umwejja tas-sarrafa, vera, ir-rabja għaliex ma rrabjax maħabba inġurja għalih innifsu. Imma kif jispjegana Ġwanni il-żelu għad-dar tiegħek, għad-dar tal-ġifieri ikkonsmani. Għandna bżonn nirrabjaw meta nisimgħu xi ħadd jidaj balla u jikkalpesta lill-isem qaddis tiegħu. Ma ħafna drabi x'nagħmlu, nibqgħu qisna baqi. Qisu ma ġara xejn. Nirrabjaw għal ħmerijiet li jiġru għax iweġġaw lilna, però meta l-isem Alla wassaltat nibqgħu bħalli kieku xejn. L-emozzjonijiet tagħna huma imqalba waħda u sewwa. Ġesu hawn qed jgħidilna illi ħanidu hekk ikissrilna kull illużjoni tat-tjiba personali. Qed jgħidilna ħarsu lejn konfuskom. Veru forsi qatt ma battu sikkina u deffistuha f'sidra xi ħadd. Imma kif użajna l-ilsien u kif ma kontrollajniex l-emozzjonijiet tagħna, dik hija wkoll assalt u wkoll ħbit dirett fuq il-bniedem u d-dinjità tiegħu. U allura tista' toqtol bil-sienek daqskemm bix-xabla. Tista' toqtol b'moħħok daqskemm bidejk. Ir-rabja mbagħad twassal għal mibeda vera, meta inti tirrabja, twassal għal mibeda u l-mibeda għal qtil. Propjament dak li ġralu Kajjin meta Alla fżaħ illi d-dnub kien qiegħed fuq il-ladba tal-bieb, inti jeħtieġ tikkontrollah qallu Alla. Imma x'għamel? Kajjin għada bħal ħuħ u għamel komplott biex imbagħad qatlu. Hemm daqshekk kapaċi twassal ir-rabja u l-mibeda. Ġwanni għajda bi kliem tant qawwi. Kull min jobot il-ħuħ u qattil. Kull min jobot il-ħuħ u qattil jgħidilna fl-epistola tiegħu. X'fieh tobot? Tobot anke l-fatt li inti tkun indifferenti dak li tkun tista' tgħinu, tista' taġevolah u ddawar wiċċek. Dik hija tip ta' mibeda wkoll, vera? Allora nasab jiena nindunaw hawnhekk x'baħar jaqsam hemm bejn il-liġi ċivili ta' Malta jew ta' kull pajjiż u l-liġi divina tagħna. Vera? Hemm baħar jaqsam. Meta isir xi omiċidju vera jitlu l-pulizija, id-detectives u meta jinqabad is-suspettat jittella l-qorti biex jagħti ġuri. U nifhmuha. Tajjeb? Imma meta wieħed jirrabja, liema pulizija jiġi biex jarrestak. Għal Ġesu ir-rabja hija wkoll qtil. Tgħidet forsi nirraġuna mhux esaġerazzjoni, qegħdin naġbuha. Dan huwa t-tagħlim ta' Ġesu. U jekk inti tipprofessa li inti student tiegħu titgħallem minn għandu, jaqblinna nagħmlu reviżjoni tal-mentalità tagħna mhux vera. Meta jgħid li jekk xi ħadd jgħid jgħajjer ruħ rakka ma tiswa xejn ġifieri. Jkun ħaqek l-infern. Jkun ħaqek l-infern. Għal daqshekk biss. Ġifieri ara kemm huwa insidjuż it-tagħlim Kattoliku. Meta jgħidilna dnub venjali dak ma jimpurtax. Għaliex jekk xejn hemm il-purgatorju. Qed tifhem? Però Ġesu jgħid imqar sentiment ta' rabja f'qalbek. Lejn ħaddieħor mingħajr għandek raġuni valida għalih dak ukoll ħaqek li tkun iġġudikat.
Allora l-fatt li qatt ma minna omiċidu ma jfissirx il-ħarsna l-kmandament la toqtolx. Wieħed jista' jkun allura esternament aċċettabbli, tajjeb aċċettabbli għal soċjetà li fiha ngħixu, però frattemp ma nkunux internament tajbin. Għadra boħra nifmu meta jingħad fil-ktieb ta' Samuel li l-bniedem ħares lejn l-apparenza esterna. U dik hija l-abbiltà tagħna, daqshekk biss nistgħu nagħmlu, illi nħarsu lejn kif jidhru affarijiet minn barra. Però il-mulej ħares lejn qalb ikompli jgħidilna. U allura bħala uli Alla jridu nifhmu u napprezzaw illi l-etika tagħna, il-moralità tagħna kif inġibu ruħna, ma nġibux ruħna sempliċement għal biex niksbu il-prosit tan-nies imma aktarx l-approvazzjoni tagħha. Xi darba oħra int bħali inkurlajt u allura int qattil. Aħna l-koll qattiela, kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna. Meta ġieli smajna lil nies jgħidu, imma jekk timx fuq it-tagħlim ta' Ġesu, għaliex m'għandekx ma ssalvax? Mur imxi fuq it-tagħlim ta' Ġesu. Il-pridka tiegħu fuq il-muntanja jekk xejn turina kemm neħtieġuh lil Ġesu. Kemm jeħtieġ inħarsu lejn ġustizzja, lejn righteousness, lejn tjieba li jeħtieġ nitlibsu biha mhux tagħna nfusna għax m'għandniex dik it-tjieba. Irid jagħtilna hu nnifsu. Neħtieġu iżjed mit-tagħlim ta' Ġesu. It-tagħlim ta' Ġesu nilqawh avolja meta iweġġana għax nafu li għamlilna l-ġid, però t-tagħlim ta' Ġesu waħdu mhux biżżejjed. Biex nifhmu l-Vanġelu, aħna peress għaddejjin mill-Vanġelu skont Mattew. Hemm 4 Vanġeli. Biex tifhimhom sewwa, trid tkun taf x'ġara fl-aħħar tal-Vanġelu, x'ġara fl-aħħar tal-Vanġelu. Ġesu miet bħala tpattija għad-nubiet tal-midinbin u kien irxu xtat. U kollox irid jiġi interpretat f'dak l-att suprem tal-imħabba tal-Alla lejna. Neħtieġu allura s-sakrifiċċju ta' Ġesu li bih jirrikonċiljana mal-Alla, iħabbibna mal-Alla u mhuwiex għaqal għalina nippruvaw nagħtu x-xemx bla ħbiel u ngħidu qatt ma qtilt. Qed tifhem. Dak huwa diskors tal-boloħ tal-Fariżej illi mhumiex kapaċi jaffaċċjaw ir-realtà kif inhi. Rridu nitgħallmu nafdaw fi Kristu għal maħfra, mhux fit-tjieba tagħna biex bħalli kieku nistgħu niksbu xi mertu quddiem Alla. Neħtieġu aktar mis-sakrifiċċju ta' Kristu neħtieġu qalb ġdida. Qalb ġdida li jagħtina l-Ispiritu Santu fit-twelid minn ġdid. Meta Ġesu tkellem ma' Nikodemu, tajjeb, għallu il-laħam iwellet il-laħam imma l-Ispirtu huwa dak li jagħti l-ħajja. Neħtieġu qalb ġdida bħalma infatti kien ħabbar minn qabel il-profeta Eżekjel. Meta Alla jgħid permezz tiegħu nagħtikom qalb ġdida u spiritu ġdid fikom u naqlalkom il-qalb tal-ġebel minn laħamkom u nagħtikom qalb tal-laħam. Qabel ma l-bniedem jikkonverti, qabel ma l-bniedem jirrikorri għand Ġesu biex isib ħnina minn għandu. Dak il-bniedem għandu qalb tal-ġebel, immaġinaw, qalb tal-ġebel, ma tistax tirrispondi għal Alla. Ma Alla jwiegħed bil-ħnina kbira tiegħu li jagħtina qalb tal-laħam, qalb li tħabbat, qalb li tirrispondi, qalb li tirreaġixxi għal ħninijiet tiegħu. Bl-akkomodazzjonijiet tagħhom il-Fariżej ma ħassew b'taħtieġa għal ħnina tal-Alla. Infatti ħasbu li huma għaddejjin. Meta l-Fariżew mar fit-tempju jitlob beda jiftaħar bih innifsu kemm jagħti deċmi, kemm jitlob, kemm isum. Ebda appell għal ħnina tal-Alla. U dik hija traċedja, dik hija ħasra. U l-istess ħaġa llum fil-Kristjaneżmu tal-lum il-Kristjaneżmu huwa mraħħas wisq. U mraħħas wisq. Bħal meta għandek grok whisky li tant ħallatlu ilma miegħu, ma baqax whisky. Ma baqax whisky. Il-Vanġelu jaħsadna
Jaħsadna, għax l-ewwel ħaġa li jgħidilna affaċċaw lilkom infuskom u araw kemm intom qattiela, kemm intom adulteri, kemm intom bilsikom laxk, kemm intom neqsin mill-imħabba. Għaliex? Għax tafu biss tħobbu min ħobbkom. U mhux il-ledewa tagħkom kif infatti jagħmel Alla. Il-Vanġelu jikxifna, però biex ilibbisna. Ineżżana biex ilibbisna bil-ġustizzja u bil-perfezzjoni ta' Kristu. Il-Vanġelu jurina d-dejn tagħna biex bil-grazzja t'Alla insiru mbagħad sinjuri. Meta ngħidu kollox jgħaddi, qatt m'inti ħatħoss il-ħtija tiegħek, qatt meta l-liġi hija tant superfiċjali kollox jgħaddi. Qatt ma ħatajt il-Alla l-ħniena, hawnhekk Ġesu jagħmlilna l-akbar pjaċir. Japplikalna l-liġi fil-fond ta' qalbna u jurina kemm allura neħtieġu lilu. Lilu l-uniku wieħed illi wettaq, onora u obda l-liġi tal-la bla falliment. U aktar minn hekk ħallas il-pina tagħha għan-nom tagħna. Meħabba fina, minn flokna. Tajjeb jgħid Ġwanni Kalvinu, fi Kristu wiċċ Alla jiddi fuqna. Mimli grazzja u ġentilezza, imqar fuqna mid-dinbin f'qajra u mdenji. Amen.